Iddi minn ġofija. Għażiż Ġesu, għenni biex inxerret il-fwiħa tiegħek kull fejn immur. Fawwar il-qalb tiegħi bl-ispirtu u l-ħajja tiegħek. Idħol ġewwa fija u hu kontroll tiegħi nnifsi, kollni kemm jien, b'mod li l-ħajja tiegħi tkun tirrifletti lilek biss. Iddi minn ġofija, kun ġofija, b'mod li kull persuna tiġi f'kuntatt magħha tħoss fija l-preżenza tiegħek. Ħalli jħarsu jaraw mhux aktar lili, imma lilek biss. Ibqa' miegħi ħalli nsir niddi bħalma tiddi int. Ħalli bekk insir dawl għall-oħrajn. Id-dawl, o Ġesu, ikun ġej kollu minnek, xejn ma jkun tiegħi. Tkun inti li tiddi fuq l-oħrajn permezz tiegħi. Għalhekk ħallini nfaħrek bil-mod kif inti tħobb l-aktar, billi niddi fuq dawk ta' madwari. Ħallini nxandrek bla ma nitkellem, mhux bil-kliem, imma bl-eżempju tiegħi, bil-forza qawwija ta' dak li jiena nwettaq, bix-xhieda ċara tal-imħabba li f'qalbi tfawwar għalik. Amen.